Tajjeb l-ewwel nett bonġu nittama li intom tinsabu tajbin, hekk mill-aħħar darba li għamilna lezzjoni nittama li kull wieħed minna issa li forsi għadha daqsxejn ta' żmien mill-aħħar lezzjoni li ltqajna flimkien l-iskola kważi għaddew ġimagħtejn u iktar. U jara li f'dan il-ġimagħtejn li għaddew wieħed sab daqsxejn modi kif jista' jokkupa b'mod tajjeb il-ħin twil li għandu id-dar, il-ħin li qed jagħmel mal-familja, il-ħin li qed jagħmel fuq xogħol anke wkoll tal-iskola, ħin li qed jagħmel fuq affarijiet li forsi huwa jogħġbuh u jgħaddi l-ħin fuqhom. Hija ħaġa sabiħa li wieħed u din tajb li niżommha fi prinċipju anke fil-ġranet li ġejjin, li wieħed jara daqsxejn li ma jaħlix il-ħin, anke anzi jużah b'mod mill-aħjar. L-ewwel qed nixtieq ngħid proset il ħafna minnkom illi mhux biss segwew il-lezzjoni tal-aħħar darba għaliex qed ikollna rekord anke min qed jarahom u min qed isegwihom, imma anke wkoll min għamel il-biċċa xogħol marbuta mal-Google Form. Infatti kien hemm student partikolari li staqsaw qal aħna kif se nkunu nafu l-istudenti illi x-xogħol wasal għandkom u li anke wkoll qegħdin tarawh. Fuq l-ewwel waħda nassigurakom li min għamel il-Google Form wasal kollox għandna, imma allura minn issa l quddiem meta ħajkolkom Google Form se jkun hemm anke mistoqsija fejn wieħed hemmhekk jikteb ftit l-email address tiegħu jew ta' xi ħadd minn tal-familja biex aħna nagħtuh il-feedback lura permezz tal-email tal-iskola. Jiġifieri wieħed jista' ħajġi kkoreġut anke b'dan il-mod. Ix-xogħol li sar s'issa dawk l-istudenti li ħadmu u interessu għamlu din il-biċċa xogħol kien biċċa xogħol tajba ħafna. U għalhekk għamel daqsxejn appell għal dawk l-istudenti li għadhom m'għamlux l-ewwel biċċa xogħol jew għadhom ma rawx anke wkoll l-ewwel lezzjoni li jiċċekkjaw daqsxejn żgħira fuq MySpot l-aħħar links illi kellna ħalli wieħed mhux jitlef lezzjonijiet li ġa għaddew imma jkun jista' jaħdimhom. Għandkom dan il-vantaġġ illi wieħed jista' jagħmel dawn il-lezzjonijiet u jagħmel ix-xogħol fil-kumdità tad-dar tiegħu u anke wkoll fil-ħin illi huwa jixtieq. Jekk tiftakru daqsxejn fl-aħħar lezzjoni li għamilna flimkien, tkellimna dwar dik li ngħidula climate change. Jekk tiftakru ftit, konna rajna xi tfisser il-kelma climate change, konna għedna li din hija frażi li f'dawn l-aħħar snin ix-xjentisti qegħdin iħarsu daqsxejn leha, għar-raġuni li minn wara studji li sar f'dawn l-aħħar ammonti iktar twal ta' snin, dejja ninnutaw li d-dinja tagħna qiegħda tinbidel fejn jidħol dik li ngħidula l-klima. Qisu it-temp ta' żoni partikolari fuq medda ta' sena. U għedna dan il-patterns li s-soltu forsi kolla nistennew f'ċertu pajjiżi jew f'ċertu żminijiet partikolari b'xi mod jew ieħor qegħdin qishom jitħarbtu. Waħda mir-raġunijiet illi wasalna din id-dwar climate change hija dak li semmejna fl-aħħar tal-lezzjoni meta bdejna nitkellmu fuq greenhouse effect. U konna għedna illi għana fid-dinja qegħdin narmu ammonti kbar ta' gass. U dawn ammonti kbar ta' gass jisom ħolqu lejer madwar id-dinja li qegħdin iżommu sħana milli qiegħda tidħol ma milli toħroġ il barra allura hemm ġew qed ikollna ammont kbir ta' sħana. Dan ukoll tajnieh kelma, jekk tiftakru konna semmejna l-kelma global warming. Konna għedna global warming huwa minn patterns ta' ammonti ta' snin bejn ninnutaw li fid-dinja t-temperatura globali kull ma jmur qiegħda din tiżdied. U minħabba f'hekk qed ikun hemm riżultati oħrajn. Fosthom illi jdub is-silġ, allura qed jinqerdu ċertu tip ta' habitats b'mod speċjali viċin il-poles tad-dinja. Apparti minn hekk qiegħed jiżdied il-livell tal-ilma baħar. Allura ċertu pajjiżi li qegħdin jerqu ċertu habitats hekk li qegħdin jinqerdu. Mela b'kollox jisu fl-aħħar lezzjoni għamilna fuq 4 keywords. L-ewwel waħda kienet climate change li s-suġġett kollu jismu hekk, imbagħad kellimna fuq greenhouse effect, global warming u rising of sea levels u magħha għax li tiġi magħha jew riżultat tagħha huwa melting of ice caps, qegħdin idubu anke wkoll is-silġ. Minn hawnhekk nixtieq nifraħ ħafna għal dawk li ġamlu responses issa għaliex mir-riżultati li kellna dawk li għamlu responses
Minn daqshekk kien hemm mistoqsijiet tweġbiet kienu tajbin ħafna. Dawk li qegħdin isegwu dan il-filmat inħeġġhom li jabagħtu anke reminders il sħabhom meta hemm lezzjoni ġodda naf li bejnietkom tikkomunikaw b'xi mod jew ieħor permezz tal-internet, permezz tal-mobile, permezz ta' xi tip ta' social media, Facebook, Messenger, ħaġa jew oħra. Imma li inti tibgħat messaġġ il sibek tgħid wara għandna din il-biċċa xogħol tas-science, għandna din il-biċċa xogħol anke wkoll fil-Google Form jew hemm din il-lezzjoni. Ħalli ħadd ma jaqa' lura, tajjeb imma nimxu hekk ilkoll flimkien. Is-suġġett li ħankunu qegħdin nitkellmu llum huwa suġġett li fil-waqt li ħanibqgħu nitkellmu fejn jidħol climate change, imma isu ħaniddevjaw ftit nagħmlu bracket fih. Għaliex waħda mill-affarijiet li qiegħda toħloq greenhouse effect u allura magħha ġġib global warming u l-oħrajn kollha. Jew inkella fi ftit kliem qiegħda ġġib climate change huma dak li ngħidulhom power stations. Jekk taraw ftit, power station għalina hija importanti għaliex huwa s-sors fejn qed jagħtina l-enerġija. Imma fl-istess ħin nistgħu nistaqsu wkoll il-mistoqsija minkejja li qed jagħtina l-enerġija huwa s-sors li qed jagħtina wkoll il-pollution. Infatti kien hemm minnkom milli mill-aħħar lezzjoni fil-Google Form saqsa l-mistoqsija imma aħna l-bnedmin qisu fejn nidħlu fiha din. U proprju ħankunu qegħdin nitkellmu daqsxejn dwar dan. U fatti kien hemm oħrajn li saqsewni, allura aħna l-bnedmin jekk qegħdin noħolqu climate change, jekk qegħdin noħolqu din il-bidla, nistgħu aħna din inwaqfu jew ma nkomplux għaddejja? U da ħankunu din nitkellmu fil-lessons li ġejjin, inkluż l-aħħar biċċa fil-lesson li għandna llum. Allura l-ewwel li ħankunu qegħdin nagħmlu hija ħanraw daqsxejn żgħira x'inhija power station. Imbagħad wara inkunu nistgħu anke wkoll nibdew nirrispondu ftit din kif qed taffettwa l-klima kif anke wkoll nistgħu innaqsu ċertu tip ta' pollution. L-ewwel nett, il-power station hija jew kellha magħrufa bħala power plant. Hija dik il-faċilità, dak il-post illi qiegħda tiġġenera toħloq electrical energy. Issa l-kelma toħloq mhix eżattament imma qed tuża ċertu tip ta' enerġija biex tagħtina li ngħidula electrical energy. Prattikament din il-power station hija magħmula minn generator kbira illi dan waqt li hu qiegħed idur dan il-generator qiegħed jagħmel ċertu tip ta' moviment, mechanical energy, is-sena li għaddiet dawn konna semmejnihom fis-Science Form 1, qegħdin jinbidlu għal electrical energy. Imma allura aħna l-power station tagħna li għandna Malta hekk tagħmel eżatt. Il-power station tagħna biex tkun tista' toħloq id-dawl tagħtina d-dawl għandha tip ta' makkinarja apposta, issa naraw eżattament dawn x'inhuma, u daw il-makkinarji fi proċess ftit ikkomplikat ħamlu daqsxejn sempliċi llum. Jagħtina lilna electrical energy. Jiġifieri innutaw ftit bħala post għalina huwa verament importanti li kieku ngħidu wara mill-lejla sada filgħodu din il-power station mhix se taħdem iktar. Allura awtomatikament il-pajjiż tagħna jispiċċa mingħajr dawl, m'għandux enerġija elettrika. U jekk toqgħod taħseb ftit, aħna ħafna mill-affarijiet li nagħmlu nużaw propju electrical energy. Forsi magħkom naqsam xi ħaġa li ġrat lilna matul din il-ġimgħa. Matul din il-ġimgħa jiena fejn noqgħod f'Birżebbuġa ġejna fżati li ħajkun qed jinqata' d-dawl minn filgħodu sa xi ħin wara nofsinhar. Minħabba li kien hemm xi affarijiet li jridu jirranġawhom u jappdejtjawhom. U allura kien hawn min li beda jqajjem ftit panik għax qal sewwa aħna qegħdin ġewwa d-dar u ħanispiċċaw ukoll mingħajr dawl. Għalhekk xi jfisser? Mingħajr television, mingħajr computer, mingħajr laptop għax wara ftit il-battiti tiċċarġija wkoll, mingħajr internet, mingħajr dawl, mingħajr ma jgħakol il-misħun u tibda semmi ħafna affarijiet. Allura innutaw ftit kemm aħna bħala bnedmin, aħna verament inserħu fuq din it-tip ta' electrical energy, u allura verament inserħu wkoll fuq dan il-post, fuq il-power station.
U hawnhekk tqum id-dilemma u tajb li b'mod matur insemmuha wkoll li fil-politika din tiġi anke diskussa. Allura jien jekk dan hija tant importanti, x'se nkun qed nagħmel minħabba l-pollution li din toħloq? Allura minħabba f'hekk f'pajjiżi differenti ma inkluż anke Malta matul is-snin u ħansemmuha. Aħna ma kellniex dejjem tip waħda ta' power station, imma kellna power stations differenti illi jipprovdu il-mod kif jipprovdu l-enerġija elettrika kien b'mod differenti. Kieku kellna mpinġu ftit b'mod sketch ħafif dwar kif hija l-power station tagħna f'Malta. Il-power station tagħna f'Malta b'mod l-iktar sempliċi tinqasam f'dawn l-steps. Pratikament li għandna xi ħaġa li qiegħda toħloq heat source qiegħda ssaħħan, ma x'qed isaħħan? Qed isaħħan ammont kbir ta' ilma u dak l-ilma b'saħħa kbira qiegħed idawwar dak li ngħidulhom it-turbini. Mela x'irid tagħmel il-kumpanija illi tieħu ħsieb il-power station biex tibda tiġġenera d-dawl. L-ewwel ħaġa trid tagħmel hija isma' jien ejja naħseb ftit x'nista' nuża biex noħloq is-sħana. U dik kienet xi ħaġa illi f'Malta tul dawn l-aħħar snin kien hemm ħafna diskussjonijiet dwar issa naraw daqsxejn żgħira kif. Imbagħad xi bdejna nsahnu, bdejna nsaħħnu l-ilma. Infatt il-power stations li hawn f'Malta li kellna u li għandna huma kollha power stations li qegħdin viċin ħafna tal-baħar. Din hija s-sors li aħna għandna ħafna l-ilma. Imbagħad x'ġara? Dak l-ilma bi-sħana kbira b'ċertu saħħa enormi jibda idawwar dawn ngħidulhom it-turbini hawnhekk qiegħed immarkat bi step number 2. Imma dawn it-turbini qegħdin joħolqu moviment ġo step number 3. L-step jixbaħ ħafna l-generator. Li hawnhekk din iċ-ċaqliqa dan il-moviment jinbidel permezz ta' makkinarju apposta għal electrical energy. Minn hemm il-qudiem b'modi differenti dal-electrical energy jitqassam fid-djar tagħna. Mela malajr u kelli nagħti ishom points hekk. Step number 1 jissaħħan l-ilma bi-sħana kbira ħallina jkoll l-ilma b'saħħtu, steam b'saħħtu, idawwar it-turbini step number 2, fil-generators step number 3 jibda jaqleb l-enerġija mechanical energy into electrical, step number 4 li ngħidu la distribution. Allura jista' jiġri meta jkun hemm ħsarat fid-dawl, jista' jkollna xi ħsara f'xi waħda minn dawn fost l-oħrajn. Pereżempju, dan li jinfaqa jisplodi, jew inkella jkun hemm ħaġa li teħel step number 2 jew 3. Allura inti jkollok żoni li jispiċċaw mingħajr elettriku. F'Malta dejjem kellna jinsu mistoqsija fejn jidħol step number 1. Kif se nkunu qegħdin insaħħnu l-ilma? Waħda mill-power stations li kellna f'Malta kienet dik li nsibuha ġewwa l-Marsa. Illum il-ġurnata din il-power station m'għadix teżisti, ħafna minnha f'dawn l-aħħar snin anke wkoll tneħħiet. Infatti din il-power station b'mod uffiċjali spiċċat taħdem ma baqgħetx taħdem mit-12 ta' Marzu tas-sena 2017, ġifieri din nitkellmu ma' 3 snin ilu. X'kienet tagħmel din il-power station għal anke wkoll xi żmien kienet taħdem permezz tal-faħam. Jiġifieri step number 1 dal-istep ta' hawnhekk kien step illi beda is-sħana bdiet tinħoloq billi dawn kienu jitfgħu il-faħam hemmhekk. Issa hija xi ħaġa li ma' żmien din inbidlet għaliex għax rajna li l-faħam iħammeġ ħafna u anke wkoll diffiċli biex tistorjah. Awra ma' żmien kien hemm mexxejja tal-pajjiżi li qal wara ejjew immorru fuq power station oħra. U allura kien hemm il-power station ta' Dellimara, viċin ħafna ta' Marsaxlok u Birżebbuġa wkoll. Din id-darba din it-tip ta' power station kienet taħdem permezz ta' heavy fuel oil, permezz ta' żejt.
Allura għal xi żmien ma kienx qasir, f'Malta kellna żewġ power stations li jaħdmu, dik tal-Marsa, dik imbagħad ta' Dellemara. Imma mbagħad f'dawn l-aħħar snin kien hemm mexxejja tal-pajjiż u nies fil-politika li qalu ejjew nagħmlu stepp ieħor. Nistgħu aħna nagħlqu il-power station tal-Marsa, infatti dik ingħalqet. Imma mbagħad kien hemm min qal nistgħu nużaw anke wkoll modi differenti ta' kif nġeneraw l-elettriku u insomma nħolqu żewġ affarijiet. L-ewwel waħda u forsi smajtu anke wkoll f'dawn l-aħħar ġimgħat fuq l-aħbarijiet kien hemm dik ngħidula l-interconnector li prattikament qisu għandek bħal kejbil kbir li jaqqat lil Malta ma' pajjiż fl-Ewropa u nixtru qisu id-dawl lest. Ma nodux inġibu l-faħam, iż-żejt jew il-gass u noħolqu aħna d-dawl le. Joħolquh huma għalina biex niftehmu hekk u aħna bħala pajjiż nixtruh minn għandhom qisu prodott lest. Imma kien hemm min qal isma' aħna tajjeb li ma niddependux fuq din biss, għax dak il-każ tista' tagħlaq il-power stations kollha. Imma kien hemm ftit ħsieb, għax da jista' bħalma kien ġara fil-verità li jekk ikun hemm ħsara fih u aħna ma jkollniex power station tagħna, jista' jkun li mbagħad niġu fi problema li nagħmlu xhur mingħajr dawl. U allura din il-power station ta' Dellemara kienet l-unika waħda illi baqgħet miftuħa imma mbagħad inbidlet. Għaliex min mexa l-pajjiż qal ara minflok aħna nużaw iż-żejt, ejjew nużaw xi ħaġa oħra u nużaw dak li ngħidulu il-gass jew liquefied natural gas. Infatti, min ħares daqsxejn lejn il-power station ta' Dellemara jinduna illi l-ewwel tlaqqas għadha tidher hekk fost l-oħrajn din iċ-ċumnija twila li kienet tarmi ċertu pollution li joħroq iż-żejt, dik illum il-ġurnata tneħħiet hemm xi ċmieli oħrajn minfloka. Imma mbagħad minfloka anke l-stores li hemm fuq l-art, hemm stores li jifflowtjaw forma ta' vapur, tajjeb ishom bħal tankijiet kbar illi dawn fihom iżorru dalilu l-LNG. Fatti fuq hemm miktub FSU LNG li tfisser Floating Storage Unit Liquefied Natural Gas. Issa għalija kien hemm ħafna dibattitu kemm hu safe, kemm din għandha tul u ma tulx, għax aħna sfortunatament jisu ndaħlu ħafna l-politika f'kollox. Imma wieħed iżomm f'moħħu li bħalissa f'Malta għandna żewġ sorsi mainly ta' dawl li huwa l-interconnector, dan id-dawl lest li ġej minn barra, u hemm anke din il-power station ta' Dellemara li bħalissa qiegħda taħdem permezz tal-liquefied natural gas. Imma l-pajjiżi kollha m'għandhomx power station bħal din. X'jiġifieri? Jiġifieri mhux kollha jużaw dak l-istep 1, 2, 3, 4 bħalna, jużaw il-faħam, iż-żejt jew il-gass. Imma permezz ta' studju u anke wkoll għax forsi jgħinhom il-pajjiż, tgħinhom in-natura wkoll, għandhom sistema differenti. Pereżempju, din il-power station li tinsab viċin ġewwa l-Brażil, tinsab ħafna viċin anke l-pajjiż tal-Paragwaj, di prattikament ma taħraqx la faħam, la żejt, la gass xejn. Imma x'tagħmel? Tuża s-saħħa tal-ilma, mhux billi ssaħħnu, imma tuża saħħa tal-ilma għaliex dan ġejb ċertu saħħa fl-għadajjar u xmajjar tagħha. Allura x'kien ġara kien inbena dan il-ħajt kbir jissejjaħ diega bil-Malti bl-Ingliż dam, D-A-M, dan iżżomm warajh dak l-ammont ta' ilma imbagħad huma li jagħmlu waqt li l-ilma jkun għaddej u jgħaddi minn ġo dak il-ħajt minn ġo dawk il-kanali b'tali mod li jibdew jdawwar it-turbini mela ma jkollhomx għalfejn anke joqogħdu jagħmlu affarijiet ta' sħana, boilers u hekk, imma le is-saħħa tal-ilma nnifsu. Issa wieħed jista' jgħid il-laħwa din tajba u veru għax għandha l-vantaġġ li power station bħal din ma toħroq l-ebda pollution għax fil-verità din mhu qiegħda tqabbad u taħraq xejn. Imma jkun hemm min jagħmel mistoqsija oħra li wkoll tajb nikkonsidrawha ftit illi aħna li qegħdin nagħmlu f'dan il-każ
qegħdin qisu inċaqalqu u noqogħdu naraw kif nirranġaw pereżempju nbidlu x-xmajjar. Mhix xi ħaġa naturali, infatti fejn jidher il-lajn mhix xi ħaġa li hija sabiħa lanqas għaliex qegħdin verament immissu ġol natura u naraw ftit kif nagħmlu l-ilma. Jiġifieri hemm dawn iż-żewġ argumenti. Jekk m'għandekx pollution tal-arja, imma fejn jidħol pollution tal-art, tidher ħafna u tidher naqa' mhux ħażin. Għandek pajjiżi oħrajn bħalma huwa pereżempju l-pajjiż tal-Kanada ġewwa Ontario, illi dan la juża dat tip ta' ilma, la juża gass, la juża żejt, la juża anke faħam, imma juża dik li ngħidula enerġija nukleari. Jiġifieri dan għandhom materjal li huwa radioactive, dan il-materjal jagħti ħafna enerġija u allura jiġġeneraw l-elettriku permezz tiegħu. Allora dak ikun jibda jistaqsi, aħna x'ma jkollniex waħda bħal din Malta, jew għax ma jkollniex waħda bħal ta' qabel Malta. Ir-raġunijiet huma power station bħal din hija importanti ħafna li tinbena il-bogħod min-nies u dik f'Malta hija diffiċli ħafna li jkollna mħabba li aħna art żgħira għax din il-waste tagħha huwa waste perikolus ħafna. Min-naħa l-oħra, il-power station li kellna qabel bħalnija din hija power station importanti ħafna li jkollok ilma li għaddej b'ċertu saħħa. Tgħid ma m'għandniex ħafna baħar, imma veru, ħafna drabi mal-baħar tagħna huwa baħar kalm, mod speċjali jekk inħarsu daqsxejn lejn il-ġranet tas-sajf tagħna. Allura hawnhekk ġejjin qishom żewġ affarijiet li huma importanti. Qisu min qed jagħtina l-enerġija lilna, min huwa s-sors ta' enerġija lilna. U forsi din ħaddawwarna anke lejn il-ġeografi fiha. Jekk ninnotaw ftit hemm żewġ tipi ta' sources anke minn daw il-power stations li semmejna. Ħanibdew bl-ewwel tip. Hemm dawk li ngħidulhom non-renewable sources of energy. Jekk taraw ftit, dawn huma materjali illi meta jagħtuna l-enerġija jien nużah darba u daqshekk iktar. Hawnhekk infatti għandna qisu d-definition tagħha that a non-renewable resource is a very valuable source of energy. Ġifieri li tiswa ftit din, infatti jinxtara ż-żejt, jinxtara l-faħam u jinxtara l-gass. Hija xi ħaġa li tiswa daqsxejn. That cannot be replaced by natural compared to the level of its consumption. Jiġifieri dan it-tip ta' materjal jiena qiegħed id-dinja b'xi mod in-natura ħolqitu ma' żmien. Jien qed nużah, qed nieħu l-enerġija minnu, imma ġella darba jiena użajtu ma nistax nerġa' nużah darb'oħra. Għalhekk il-kelma qiegħda hemmhekk non-renewable, mela renew qiegħda xi ħaġa li tagħmilha mill-ġdid, ħaterġa' toħloqha darb'oħra. Non-renewable hija xi ħaġa li mhux se toħloqha darb'oħra, mela din se nuża darba u daqshekk. Ir-raġuni hija li biex tinħoloq di tittieħu eluf ta' snin. Infatti tajjeb illi nżommu f'moħħna li x-xjentisti qegħdin jaħsbu li jekk aħna nibqgħu nużaw dan it-tip ta' żejt, dan it-tip ta' faħam, dan it-tip ta' gass, b'din ir-rata li qegħdin bħalissa snin li ġejjin, wis probabbli ħa nispiċċaw li xi darba fid-dinja l-gass kollu l-fuel kollu jispiċċa għax id-dinja ma tilħaqx toħloq mill-ġdid. Użajnieh darba, tagħna l-enerġija darba u daqshekk. Eżempji ta' non-renewables għandna iż-żejt, għandna il-faħam. Infatti jien pereżempju x'nagħmel jekk immur barbecue u nuża l-faħam x'se jiġri l-barbecue. Abbattu l-faħam sajjart irranġajt kollox, imma dak il-faħam m'iniex se nerġa' niġbru ġo xkola u ngħid issa nerġa' nużah darb'oħra jiena u nerġa' nużah darb'oħra u darb'oħra. Le, infatti jispiċċa irmiet jitfarrak kollox u narmuh. Ara użajtu darba u daqshekk. Għandi natural gas bħal mod tal-cooker. Infatti kull tant żmien aħna d-dar inbidlu t-tank tal-gas għax ikun inħela, ikun spiċċa. Jew inkella ż-żejt u din nifhmuha ħafna iktar li jiena l-karozza tiegħi
mhux mort l-ewwel darba li xtrajta imlejta bil-fuel u dak il-fuel bqajt nużah sal-lum, imma kultant żmien dak il-fuel jien nerġa' nibnih. Dak il-fuel jien nerġa' nibnih mill-ġdid, nerġa' nimlih mill-ġdid. Jekk naraw imbagħad min-naħa l-oħra tgħid allura aħna dan biss jeżistu, le fil-verità mbagħad jeżistu dawk li ngħidulhom renewable sources of energy. Mela fil-waqt li l-oħrajn kienu non-renewable użajnihom darba tawna l-enerġija u ma nistax nerġa' nużhom darba oħra. Hawnhekk ir-renewable sources of energy dawn nista' nużhom darba. Imma nista' nibqa' nerġa' nużhom iktar minn darba. Infatti xi tfisser il-kelma renewable source of energy. Għandi li huwa tip ta' risorsa li nista' nużah iktar minn darba, nirrepeti kemm il-darba nużah. Għaliex jiġi replaced b'mod naturali. Ħanati eżempji tagħhom. Għandna hawnhekk pereżempju ir-riħ. Ir-riħ hija xi ħaġa illi mhix użajta darba u daqshekk, imma jista' jkolli postijiet fejn ikun hemm riħ kullimkien, għax dak il-post jaħkem ħafna riħ. Mela jiena nista' nuża dak ir-riħ stess biex inkun nista' noħloq id-dawl, infatti hemm dak li ngħidulhom wind turbines. Hemm imbagħad dak li ngħidulhom solar panels, għaliex aħna fid-dinja x-xemx dejjem ikollha ħlief forsi dawk il-ġranet fejn inti jkollok isħab. Imma allura x'nagħmel dan is-sħana li dejjem qed nirċevija, din l-enerġija dejjem qed nirċevija, nista' nuża. Għax jiena nuża llum, nuża għada, nuża pitada, nibqa' nuża anke fis-snin li ġejjin. Dat hawnhekk pereżempju huwa tip ta' power station għażejra, tajjeb mhix kbira ħafna, imma dak prattikament jisjoqgħod jiċċaqlaq skont il-kurrent tal-ilma li qed juża hemm qed juża l-mewġ tal-baħar. Allura inti kull meta jkollok il-mewġ dan qed iċċaqlaq turbina ġewwa fih u jinħoloq id-dawl permezz ta' hekk. Faċli ħafna wieħed jgħid ma dawn huma l-aħjar. U veru, dawn huma ħafna aħjar mill-oħrajn, imma hemm it-tnejn li huma vantaġġi u svantaġġi u se nsemmihom issa. Vantaġġi ta' renewable sources of energy huma l-ewwel nett ngħidulhom they are clean energy source. Infatti, xaġa bħal din ma tagħtinix pollution jiena. Imma l-iżvantaġġ tagħha huwa illi biex jiena nieħu ammont ta' enerġija għandi bżonn ħafna minnhom. Allura jiena rrid pereżempju kolli ħafna għliqi mimlijin b'solar panels biex inkun nista' niġġenera l-elettriku. Tajb li żommu f'moħħna li f'Malta qegħdin ninvestu ħafna li jkollna daw it-tip ta' panels fid-djar tagħna. Infatti hawn ħafna qed jagħmluhom anke intom forsi xi wħud minnkom qed nagħmluhom fuq il-bejt. U din hija xi ħaġa li l-Gvern ta' Malta għandu pressure kbira anke mill-pajjiżi tal-Ewropa biex kemm jista' jkun jibda juża din it-tip ta' source ħalli innaqsu kemm jista' jkun il-pollution fid-dinja. Dan huwa żvantaġġ ieħor jekk jiġi xi ġurnata li inti ma jkollokx mewġ pereżempju, għax tgħidli dan ukoll tajjeb għal Malta. Imma aħna Malta l-baħar tagħna mhux dejjem ikun mqalleb, ħafna drabi li jkun baħar kalm, allura mhuwiex xi 100% daqshekk tajjeb għalina. Fejn jidħol non-renewable ħafna drabi jgħidu u l-għeda mhux tajbin. Imma jekk ninnotaw fil-pajjiż tagħna fuq dan għadu jdur, x'inhi r-raġuni? Veru li dan jagħtina il-pollution, veru li dan nużah darba u daqshekk u dawk huma żvantaġġi, imma l-vantaġġ ta' non-renewable huwa li s-source żgħir jagħtini ħafna enerġija. Infatti, araw faħma jekk inqabbada iddum ħafna taqbad tagħtini ħafna enerġija. Allura it-tnejn li huma għandhom l-iżvantaġġi u l-vantaġġi tagħhom. Il-biċċa jekk hemm aħna bħala bnedmin se nkunu għaqlin li naraw liema minnhom se nkunu qegħdin nużaw u liema minnhom ħadu nużaw b'mod tajjeb u b'mod anke wkoll ta' ħsieb. Jekk alla jrid id-darba li jmiss se nkunu qegħdin nitkellmu issa fuq tipi ta' pollutions differenti, kif aħna l-bnedmin qed inżidu dik it-tip ta' pollution
Imma kif nistgħu naħdmu wkoll biex innaqsuha u nirrispondi il-mistoqsija li kien saqsili xi ħadd minnkom stess. Ma' din anke wkoll il-lezzjoni se jkun hemm Google Form u kif qedtilkom meta wieħed se jirrispondi u wieħed jista' jżid ukoll l-email address tiegħu biex jiena jkun nista' nikkomunika lura permezz tal-email tal-iskola u ngħidilkom ftit kif mortu, jekk forsi ma fimt xi ħaġa li nispjegalek aħjar u nagħtik anke feedback permezz ta' dan. Tajjeb li kif semmejt ikollok iċ-ċans li inti tara din il-lezzjoni tagħmel ix-xogħol li hemm tara u tkun updated anke max-xogħol li għandek tal-iskola sakemm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra. Stay safe, ħudu ħsieb xulxin, ħudu ħsieb il-tad-dar ukoll, araw li l-ħin ma jinħellix imma użawh bl-iktar mod sabiħ għandkom dan iċ-ċans nistgħu noħollu din il-ħarra tajba minn din is-sitwazzjoni li qegħdin sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġurnata tajba u ħudu ħsieb.